Merba tfal, nilqakom għal sessjoni oħra online. Tgħidu li għalfejn libsa Beritta llum. Illum se nkellimkom dwar storja verament ħelwa. Storja dwar Beritta u jisimha Beritta mingħajr ditta. Din l-istorja hija meħuda minn Satar ta' Marzu tal-2021. Kidba ta' Roberta Bajada u tpinġijiet ta' Nadine De Battista Briffa. Infakkarkom li r-rivista Satar tistgħu sibuha online u hi pubblikata mill-Fondazzjoni Satar. Mela tfal, qabel ma nibdew, nitkellmu daqsxejn dwar il-briret. Hawn ħafna tipi ta' briret u fl-istorja tal-lum se nsemmu ħafna tipi ta' briret dawk li nużaw fis-sajf, pereżempju, anke briret li nistgħu nużaw fix-xitwa. Bħalissa pereżempju l-briret qed jintużaw ħafna minħabba sħana. Imma mbagħad hemm briret li jistgħu jżommuna sħan ukoll, pereżempju għandna l-bere Franċiża. Insomma, ħafna tipi li ħansemmu ftit dal-waqt. Mela, ħanibda naqra l-istorja Beritta mingħajr ditta. Ejdu li ftit, x'fiha speċjali Beritta? Milwija ġo forma ovali. Mavġa bħal dejjem taħt l-imbarazz. Mhux żgur li kien jintabaħ biha iż-żarbun tal-lazz, il-ġlek tal-iskola, jew il-kappell tal-maġija. Għax ġo l-armarju tal-ħwejjeġ kollox jinsab geġwiġija. Geġwiġija ġifieri taħwit sieħ. Wara kollox briret hawn ħafna tipi tgħiduli. Jeżistu rakmati kif ukoll dawk stampati. B'xi disin bil-kulur, inkella rigati. Hemm il-binis tas-suf li jżommulek rasek sħuna, speċjalment dawk termali, magħmulin ta' ċerta ħxuna. Inkella jekk għal qalbek għandek il-moda, tista' tipprova l-bere għala Franċiża li jisbaħ u aktar soda. Jeżistu dawk bil-pizz, bħalma jilbes il-pustier meta jfittex indirizz. U jekk ġieli smajt b'Sherlock Holmes u jogħġbuk il-misteri, tista' żid pizz ieħor fuq wara jekk tippreferi. Badan kollu l-Beritta tal-istorja tagħna hi ferm komuni ħlief għal taħżiża. Din saritilha fuq quddiem blinka sewda, għalkemm issa sfumat u saret griża. U dan għalfejn għandhom iħażżu Beritta? Staqsiet ix-xalla aw salla, kemm xejn sorpriża. Samnalla ma kontx Beritta li tiswa l-flus, jew xi waħda ta' xi ditta? Imqaqla minn sens qawwi ta' nostalġija, il-Beritta irrakkontat fuq iż-żmien ta' tgawdija, meta Katie kienet tilbisha kważi ta' kuljum. U x-xemx jew xita, kull imkien bija frasa kienet tmur. Mela nostalġija hija meta niftakru f'affarijiet tal-passat u nibdew niftakru f'dawn il-mumenti sbieħ. Min jaf kemm il-ġurnata ħdejn il-baħar għaddejt, niedet ma' sħaba l-ħwejjeġ l-oħra, għall irwejjaħ tal-ġelati u l-ħobż biż-żejt. U mhux l-ewwel darba li Katie ħaditni magħha nistat, jew naqbdu l-granċijiet minn fuq il-blat. Darba minnhom Katie ħaditni tala sawdex bil-vapur. Kemm ħadd pjaċir maċ-ċittadella ndur u t-tempi tal-ġgantija verament bellezza. Imnuni meta ngħidilkom l-libertà m'hawnx prezza. Ma kellix tkun dik il-logħba futbol li Mr. Katie ħada tara. Tibqa' memorja li niftakarha ċara. L-Istadium Nazzjonali kien maħnuq bin-nies. Bnadar, sfafar u ħornijiet. Eluf ta' partitarji jwersqu mis-siġġijiet. Dakinhar it-tim Malti kien ħareġ rebbieħ. U wieħed mill-gowls iskorjaw tgħidx kemm kien sabiħ. Imma allura għalfejn qed gerger, staqsew għall-ħwejjeġ tal-armarju. Li tara logħba bħal dik, żgur li unur. Tassew żied id-dublett li kemm il-darba kien xtaq imur. Il-Beritta mingħajr ditta komplet bir-rakkont tagħha. Qaltilhom dwar kif wieħed mill-plejers fil-pront kien lemaħħa. Niffirmalek il-Beritta, staqsa lil Katie bit-bissima.
F'kemm ili ngħidilkom qabad marker iswed minn dawk il-goffi u wiċċi ħażiżuli bitri kbar u bla sura. Għal Katie madankollu kien qisu pinġa l-isbaħ pittura. Minn sempliċi beritta f'salt tbiddilt f'attrazzjoni u għal bidu nammetti ħadd pjaċir bl-attenzjoni. Katie qegħditni ma' ġenb it-trofej, il-medalji u l-pupi fejn kor nidher kemm xejn. Sabit li post ġol vetrina tal-kċina u kulħadd kien ġie jżurni, anke t-sija Georgina. Stħajjiltni għal wiri ġo mużew. Sama fl-aħħar intbaħt li l-ħruġ spiċċa tas-sew. Daqshekk ġranet il-baħar u ħbejjeż biż-żejt. Ma kienx dik il-firma, x'waħda kont inqlejt. B'kollox il-Beritta għattat 20 sena maqfula ġol vetrina tal-ħġieġ bil-vetuta tal-mejda, tal-microwave u tal-friġġ. Bdil firma fuq wiċċi qatt ma sirt naf kemm verament niswa, temmet tajt il-Beritta berf. Imma aħjar Beritta ħilsa tiswa euro minn waħda wara l-ġieġ li tiswa 1000. U dik kienet l-istorja li kelli għalikom illum, nispera li jogħġbitkom. Tfal notajtu li din l-istorja hija bħal poeżija, għandna kliem li jaqblu ma' xulxin. Issa, mela, li nixtieq minn għandkom illum li tirrikontaw l-istorja ta' Beritta. Tal-għażla tagħkom tistgħu tażlu Beritta bil-pizz jew Beritta li nużaw fix-xitwa, araw intom. U tirrakkuntaw l-istorja, tistgħu tieħdu xi idejat minn din l-istorja li għadni kemm rajt jiena u tgħiduli minn liema avventuri għaddiet din il-Beritta. Ta' min kienet, pereżempju, fejn marret, x'kienet tagħmel, kif kienet qed tħossa, eċċetera. Immaġinaw li l-Beritta ħadet il-ħajja u qed tirrakkonta l-istorja tagħha. Illum ukoll għandi xi mistoqsijiet għalikom. Se naqralkom il-mistoqsijiet. U mbagħad pas-soltu nkun nixtieq li tibatuli r-risposti fuq l-indirizz email tagħna li huwa nla@island.edu.mt. Mela. Semmi 3 tipi ta' briret li jsemmew fl-istorja. Numru 2. Fejn kienet tinżamm il-Beritta qabel ma ġiet iffirmata. Semmi żewġ oġġetti li kienu jinsabu mal-Beritta meta kienet għadha mhux iffirmata. X'jisimha t-tifla li tuża l-Beritta? Semmejna isem ta' tifla. Fejn marret meta kienet għawdex? Semmi żewġ postijiet oħra fejn ħaditha it-tifla. Fejn kienet il-logħba tal-futbol? Ġifieri fejn saret il-logħba tal-futbol? Fejn tpoġġiet il-Beritta wara li ġiet iffirmata? Kemm damet maqfula ġol vetrina b'kollox il-Beritta? U kif qed tħossa l-Beritta issa? Issa immaġinaw li intom kontu Beritta. X'kontu tippreferu li tkunu iffirmati u tiswew il-flus u tqogħdu ġo vetrina bħal din Beritta jew inkella tippreferu li tkunu Beritta sempliċi imma tkunu tistgħu tmorru ħafna postijiet differenti bħalma għaltilna l-Beritta. L-Beritta qed tħossa li mindu nqaflet ġo il-vetrina spiċċala l-libertà, spiċċatilha l-libertà kollha. Qabel kienet tmur f'ħafna postijiet, tara ħafna nies, tiltaqa' ma' ħafna avventuri differenti, imma issa ma baqalix iktar libertà. U qalet li tippreferi tkun Beritta sempliċi. Mela, grazzi ħafna tfal, nispera li nirċievu r-risposti tagħkom u l-istorja tagħkom u narakom darb'oħra. Grazzi. Ciao ciao.